Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil appella lill-Gvern biex sakemm isiru riformi dwar il-bidliet fil-ħatriet tal-ġudikatura, il-Gvern ma jaħtarx aktar ġudikanti. Din il-pożizzjoni kienet espressa mill-kap tal-Partit Nazzjonalista f'laqgħa li kellu mal-Kamra tal-Avukati fil-Qorti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mill-kellim tal-Oppożizzjoni dwar il-Ġustizzja Jason Azzopardi. Il-Kamra tal-Avukati kienet irrappreżentata mill-President l-Avukat George Hisler u l-uffiċjali. Simon Busuttil qal li din il-laqgħa qed issir wara li l-ħatra tal-ġudikanti saret kontroversja fil-pajjiż. Dan wara n-nomina kontroversjali ta' żewġ avukati fil-kariga ta' maġistrati li ma' ħatrit kienu kkunsidrati bħala li jmorru kontra il-Kostituzzjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista esprima qbil mal-pożizzjoni espressa mill-Kamra tal-Avukati u qal li din kienet pożizzjoni espressa f'waqta. Bla dubju il-pożizzjoni tal-Kamra tal-Avukati dwar din il-kontroversja kellha effett trement fuq il-kwistjoni. Simon Busuttil tkellem dwar il-Private Members Bill li l-Oppożizzjoni resqet aktar kmieni fejn għamlet diversi proposti dwar il-mod kif isiru l-ħatriet tal-ġudikanti u sostna li dawn il-proposti huma bidla radikali fil-mod kif isiru dawn il-ħatriet ukoll qal li l-bażi tal-proposti li ressaq il-Partit Nazzjonalista huma bbażati fuq il-proposti li resqu l-Kamra tal-Avukati u l-proposti tal-Kummissjoni Bonello. Il-kap tal-Oppożizzjoni appella lill-Ministru tal-Ġustizzja biex jibda diskussjoni immedjata dwar dawn il-proposti għaliex dawn huma proposti li hemm kunsens dwarhom. L-Avukat Hisler qal li dan id-dibattitu dwar ir-riformi meħtieġa fil-ħatriet tal-ġudikanti għajjem dibattitu fil-pajjiż u kompla li l-Kamra tal-Avukati għamlet proposti pożittivi u sostna li l-Oppożizzjoni kienet proattiva meta ipproponiet dawn il-proposti.